Huma b'kollox 14 l-ilmenti li matul is-sena li għaddiet ġew investigati u konklużi mill-Kummissarju tal-Standards George Kisler, dan ħareġ mir-rapport annwali tal-istess Kummissarju għas-sena 2021. Il-Kummissarju rċieva b'kollox 41 ilment matul l-2021 u għala 39 ilment li minnhom sab 25 ineligibbli biex jiġu investigati skont l-att. Fil-waqt li huwa investiga u konkluda 14 l-ilment. Il-Kummissarju kellu 16 l-ilment pendenti mill-bidu tal-2021 u għala is-sena bi 18 l-ilment pendenti. Ir-rapport jagħti dettalji dwar deċiżjonijiet meħuda mill-Kummissarju waqt li kien qiegħed jikkunsidra l-ilmenti u jagħti wkoll dettalji dwar każi fejn il-Kummissarju bat rapport lill-Kumitat Parlamentari għall-Standards. Ir-rapport ikopri attivitajiet oħra illi twettqu mill-Kummissarju għall-Standards matul l-2021, inkluż il-pubblikazzjoni ta' linji gwida dwar riklami u materjal promozzjonali tal-Gvern u tnedija ta' proġetti finanzjat mill-Unjoni Ewropea biex tejjeb il-qafas tal-integrità u trasparenza f'Malta. Dan il-proġett qed jitmexxa mill-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u l-Iżvilupp Ekonomiku fuq talba tal-Kummissarju għall-Standards. Intant, ir-rapport jitfa' wkoll dawl fuq l-istaff tal-istess kummissarju u n-nefqiet ta' dan l-uffiċċju. Interessanti l-fatt li l-Kummissarju Hisler irrifjuta li jkollu vettura uffiċjali u minflok uża l-karozza personali tiegħu, deċiżjoni li frankat lill-uffiċċju ħafna flus.